Il-laqakom mal mistidna mbatt naraw il-serviz ta' Willy Vassallo din il-ġimma dwar il-basketball. Demi stonna Prize Boxing Promotions, wieħed mill-promoturi lokali, Brendan Bojon Borch li għadu kif ġej frisk minn rebħa impressionanti fl-Ingilterra, tliet knockouts ħanorhomkom ukoll dal-waqt f'dan il-programm, u mbagħad għandna Josef Xikluna u Josef Kutajjar minn għajnsilem Red Coats, storja ħelwa sabiħ ħafna ta' dan it-tim tal-softball fejn sej tkunu tafu kif klab żgħir jista' jilħaq tragwarti verament kbar. Willy Vassallo, servizz dwar il-basketball din il-ġimgħa. Mela, softball, Igets. Igets hija catch name jew abbreviation for inclusion and gender equality through softball. Josef, nibda minnek tnej Josef, Josef Xikluna, għajn silem Red Coats, jina sejjaħt fil-introduzzjoni tiegħi bħala klab żgħir li għandkom storja mill-isbaħ fejn tistgħu telħu tragwardi kbar. Jina l-tqajt miegħek ma kontx nafek qabel fil-EU Sport Forum li kienu reċentament f'Malta u tallimt bil-applikazzjoni għamiltu bl-Erasmus Plus fejn naqattu ma' żewġ klab oħra, klab Olandiż u klab Kroat u pratikament irnexxilkom tqajmu xi ħaġa partikolari, mhux biss fil-gżira u ċejjes dawn kif fuq skala nazzjonali. Iva, aħna bħala klab dejna biex nagħtu iżjed opportunitajiet lil bniet jippratikaw xi sport. U għażilna propjament is-softball għax hu sport li jista' jilagħbu kif naqbad ngħidlek kulħadd. U kbirna imma bqajna dejjem lojal għal dik l-idea li il-bniet f'għawdex għandhom ftit opportunitajiet li jilagħbu sport, allura dejjem il-fokus tagħna kien dak il-għan. U ġiddi l-opportunità li napplikaw għal-fondi through Erasmus Plus. U ħassejna li nibqgħu fuq il-tema ta' gender equality. Inħoss li għawdex hemm distak enormi bejn l-opportunitajiet tal-bniet u għas-subien u hemm ħafna xogħol xi jsir. U dan il-proġett fuq sentejn ħajtina ċans li tal-anqas inżidu l-awareness kemm mal-ġenituri, kemm mat-tfal, kemm mal-policy makers biex iżidu l-opportunitajiet jew x'inhu kien hemm ċans ta' deċiżjoni jagħmlu favur more gender equality. Josef Kutajjar, il-programm partikolari mmirat għal fuq erba' attivitajiet l-amministrazzjoni, il-coaching lu importanti, il-plejers infushom u l-inklużjoni ta' gender equality b'mod partikolari għan-nisa. Ekku, fl-aħħar mill-aħħar aħna qegħdin kumitat u bħalissa magħmulin maġġoranza maskili, Josef, imma fil-verità anki fuq livell amministrattiv nixtiequ li jkun hemm aktar inklużjoni fejn tidħol dik tal-femminili il għaliex fl-aħħar mill-aħħar ukoll hemm għandna l-issue li inqas minn 50% tal-membri li huma allokati mal-klab tagħna huma nisa. Allura hemm ħafna aktar xogħol xisir fuq dan il-livell anki fuq amministrattiv, fuq livell ta' coaching ukoll. Meta jsir dan it-tagħlim li jiena stess personalment ukoll tgħallimt x'in tieħu l-esperjenza tiegħek mhux biss minn Malta imma bil-kollaborazzjoni li qegħdin nagħmlu mal-żewġ klabs l-oħrajn titgħallem u taraf inti se timraħ. Diġà mortu Josef għandhom u ma ġew issa. Fil-fatt it-tim kien tela tim kollu u vera Josef. L-ewwel exchange saret għawdex. Ok. Issa. Fej ġew żewġ klabs jew klab wieħed? Żewġ klabs. U ġiet ukoll coach Amerikana. Ok. Issa f'Mejju nitlew Harlem. Fejn ħajkun hemm biżjed coaching clinics u sharing ta' best practices. Imbagħad għandna l-aħħar trip il-Kroazja. Iva, training camp 2018 u tournament bejn it-tliet klabs. Proset, interessant ħafna. Il-kurzita tiegħi Red Coats. Iva. Immaġina li il-kittakom u aħmar jew abjad aħmar. Le, fejġeja. Mena, xambre, ġajn silem, kien hemm soldati Ingliżi. Hemm relazzjoni kbira bida l-sports f'għawdex bħala team sports beda ġa xambre. Ma stajniex ma nkunux il-Red Coats aħna. Proset. Grazzi ħafna Josef, kutajja, grazzi ħafna wkoll Josef Xikluna.